F'April li għadda n-numru ta' persuni bla xogħol niżel għal 2577. Dan l-inqas ammont ta' persuni rreġistraw mis-sittinijiet sa' issa. Numru li jfisser li f'sena biss naqsu biktar minn 1100 il-persuni qiegħda. Però l-istatistika tispikka iktar meta mqabbla ma' dik ta' Marzu 2013 fejn in-numru ta' persuni qiegħda naqas biktar minn 4700. Jiġifieri taħt amministrazzjoni laburista 6 persuni f'jumejn qed isibu impjieg bis-settur tax-xogħol jibqa' suċċess ewlieni ta' din l-amministrazzjoni. Dan huwa fatt li qed jinħassu wkoll fost il-poplu Awċi. Hawnhekk in-numru ta' persuni qiegħda niżel minn 740 għal 470 f'erba' snin, l-inqas numru ta' Awċin bla xogħol minn mindu bdiet tinġabar din it-tip ta' informazzjoni. Dan it-tnaqqis bla preċedent inħass fost l-etajiet kollha fuq reġistru tal-qatt, mhux l-inqas iż-żgħażagħ fejn bħar-rata ġenerali Malta qed iżżomm waħda mill-inqas rati ta' qatt fl-Unjoni Ewropea.